Nirien kbar li ħakmu wieħed miż-żewġ timħażen tal-kumpanija Karta Converters fiż-żona industrijali ta' Kordin waslu l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili biex jużaw 250,000 litru ilma u rawa biex jitfuh. In-nirien ġew irrappurtati għal ħabta tal-11 ta' tlieta filgħaxija f'maħżen mimli polpa tal-karta, materjal li jaqbad malajr u li wassal biex in-nirien ikunu intensivi ħafna. Fi ftit minuti bdiet ħidma sfiqa li baqgħet għaddejja tul il-lejl kollu u li involvit bejn 30 u 40 pumpier kif ukoll 10 vetturi u makkinarju speċjalizzat. Minħabba l-biża' li tikrolla l-istruttura tas-saqaf tal-maħżen, il-ħidma tat-tifi tan-nar kellha ssir kollha kemm hi minn barra. L-operazzjoni li tmexxiet mid-direttur tal-operazzjonijiet tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colero waslet biex in-nar intefa' biex ma tħallix jimxi għat-tieni maħżen li hu ikbar. Sa issa għadu mhux magħruf x'wassal għal dawn in-nirien, iżda wan jużu informat li ħadd ma sofra l-ebda ġrieħi minkejja dan fuq il-post kien hemm tim mediku mill-Isptar Mater Dei bħala assistenza l ħaddiema tat-tifi tan-nar. Dwar dan il-każ inħattret inkjesta maġisterjali.